Et donc ce poème parle de la couleur gris. Jum disa. Il-lum trid timxi tal-jumejn jew tlieta. Għattajt wisħin bil-qeda ta' sar demmek. Tibżax mix-xita, ir-resħa il-qaħħa f'wiċċek. Tifriska il-ħsibijiet, tmewwed il-ħelqa. Gris fuq gris, gris ġol gris, gris il-beċċun itżabbab quddiemek, gris għal-bankina tinfed f'toroq griżi, gris l-orizzont ma jidirx wara l-gris. Min fommok ħirġa fawra griża tinħall fil-gris tal-arja. Kemm il-sfumatura gris fih il-gris? Bejn ċara u skura, bejn tqilu ħafifa, gris ċpar, gris far, gris kafè tal-uffiċċju, gris fwied, gris irmied, gris lieġa fit-tixxu, gris lupu inewwaħ taħt il-qamar kwinta, gris zaqta balina twennes lil ġona, gris il-junfand b'memorja li jżomm kollox, gris ħares wiċċu twil diela mill-ħofra, gris ċinturin ta' missier f'wiċċu liedu, gris abra, gris traba, gris moppi mxarrab, gris domna, gris ċomba, gris om titkarrab, gris kantin ta' boarding school l-Ingilterra, gris. Gris canteen ta' boarding school l-Ingilterra. Gris musrana tiddiġerixxi l-vojt. Gris wiċċommi mal-linala għajnejja. Gris foil tal-bim li jitextex bejn idejja. Gris kamra tal-istar. Gris lejl bl-arqad. Gris pipe. Gris għajb. Gris il-mettar fil-friex. Gris metal. Gris ħadspal. Gris ma nafxiex. Gris aqta dan il-ħsieb mill-aktar fis. Gris moħmejjet wara mixja fil-gris. Għada nimxi ta' trittijiem jew erba'. Illum jisni ma mxejx. Illum.